Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li f'Settembru li għadda l-impjiegi full-time żdiedu b'5.9% waqt li l-impjiegi part-time żdiedu b'0.6% meta mqabbel ma' Settembru tal-2017. L-istatistika li hija bbażata fuq tarif mod mill-Aġenzija Jobs Plus turi li meta teskludi l-part-timers f'perjodu ta' sena is-suq tax-xogħol żdied b'5.5% għal total ta' 209,475 ħaddiem. L-NSO qal li dan kien riżultat fost l-oħrajn ta' żieda ta' 11,623 ħaddiem full-time u tnaqqis ta' 659 fl-att ta' persuni jirreġistraw għax-xogħol. Skont iċ-ċifri tal-NSO, il-ħaddiema fis-settur privat żdiedu b'10,388 biex telgħu għal aktar minn 160,000. L-istatistika tal-NSO turi wkoll li qatt ta' persuni li jaħdmu għal rashom żdiedu b'1350 meta mqabbel ma' Settembru tal-2017. Skont iċ-ċifri, l-att ta' ħaddiema b'impjieg full-time li għandhom xogħol part-time ilaħħaq kważi 27,000 persuna, żieda ta' 8.9% meta mqabbel ma' Settembru tal-2017. Dawk b'impjieg part-time żdiedu b'0.6% għal aktar minn 35,226. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.